f'Vormla, xogħlijiet li bdew 6 xhur ilu tħallew nofs leħja u konsegwenza tek għad ta' residenti weġġaw uħud minnhom gravi. Fl-10 ta' Awwissu, anzjana ta' 67 sena weġġet u tinsab fit-taqsima tal-kura intensiva wara li waqgħet minn fuq bankina li kienet kisret. 20 ġurnata biss wara dan l-inċident, żagħżugħ bi bżonnijiet speċjali waqaf għandot miftuħ, mola bniedem u sofra minn diversi ġrieħi, inkluż f'wiċċu. Tkellimna mal-Avukat Dr. Mark Refalo rigward ir-responsabilità li l-Gvern jista' jaffaċċja f'każijiet bħal dawn. Jekk il-kontrattur mhux qed jaħdem, il-Gvern mhux qed jagħmel xejn biex iġelli x-xogħol, ħalla kollox apert b'riskju għan-nies, allura ġeneralment iva jkun responsabbli. Matul is-snin il-qrati Maltin taw kumpens lil vittmi u lil familjari tal-istess vittmi li b'konsegwenza ta' inċidenti sofrew danni minħabba traskuraġni tal-Gvern. U l-Gvern tista' tfittxu għad-danni kollha li sofriet, però jridu jkunu danni reali fis-sens li l-ispejjeż l-ispejjeż tagħha tal-kura medika, eċċetera, u t-telf taqliq li ħatamel li ħassofri minħabba jekk ħassofri xi diżabilità jew le. Fl-1994 il-qrati Maltin taw kumpens lil mard vittma li tilef ħajtu ftit metri biss il-bogħod minn fejn illum qed isiru dawn ix-xogħlijiet f'Vormla. F'dan l-inċident persuna tilfet ħajjita meta waqgħet il-baħar hekk kif rampa li kienet tagħti għall-baħar ma kellha l-ebda indikazzjonijiet li ma kienet wassal imkien. B'konsegwenza ta' dan, ir-raġel baqa' jsuq minn fuqha.